Il-minuta tibda issa. Bernice Caruana, Viċi Sindku ta' Ħall-Kirkop. Bernice, kif tiddeskrivi Ħall-Kirkop? Ħall-Kirkop huwa raħal għall-qalbi ħafna fejn is-sens ta' komunità u s-sens ta' tradizzjoni huma qawwijin ħafna. Il-festi hemmhekk jagħmlu rwol importanti ħafna fil-lokalità u nistgħu ngħidu li għadu ħafna tradizzjonali. U għaliex hija importanti l-komunità? Hemm ħafna nies li jħossuhom waħedhom, anzjani, żgħażagħ u meta tara s-sens ta' komunità li hemm f'Ħall-Kirkop tara l kulħadd jingħaqad, jiġifieri kemm hu sabiħ li inti tħossok li you belong fil-lokalità tiegħek. U il-Kotta Fest, x'tista' tgħidilna fuqu? Il-Kotta Fest din is-sena reġgħet lura, vera ninsabu eċitati dwarha fejn hemmhekk ħanaraw l-isnajja kif issir l-irkotta, l-artiġjanat fejn ħanaraw diversi rwoli bix-xogħol tal-idejn, ħajkun hemm ukoll talent lokali, ħajkun hemm ukoll is-sem tal-għaqdiet tagħna tal-festi, jiġifieri ħadd tkun xi ħaġa tradizzjonali fejn kif semmejna s-sens ta' komunità hemmhekk ħadd tispikka ħafna, nħeġġeġ ħafna nies biex jattendu.